Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard iddeskriva il-gagging order fuq l-akkużati fil-proċeduri fil-Qorti kif ordnati mill-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella bħala sproporzjonata. Il-Ministru Attard kellem dwar dan waqt il-programm Temi fuq One Radio l-4:00 p.m. It-talba tal-Prosekuzzjoni biex issir dik deskritta pubblikament bħala gagging order fuq l-akkużati biss, nemmen illi kienet sproporzjonata. Dan speċjalment f'kuntest fejn kellek inkjesta kkaratterizzata minn leakage strateġiku war ieħor u anke pronunzjament ta' aktar minn imħallef wieħed illi iddeplora dan kollu. Dak mitlub mill-maġistrat u ċowe li kull ma jingħad u jintqal dwar każ li jkun għadu qed jinstema' għandu jkun fl-interess tar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u dak mistenni minn kull min jemmen fil-prinċipju l-aktar bażiku tal-ġustizzja. Il-Ministru Attard saħaq li dawn is-seduti qed isiru fil-miftuħ waqt li sostna kif il-kuntest ta' din il-kawża u wkoll wieħed ikkaratterizzat minn kummenti pubbliċi kontinwi fejn hemm fosthom li jarmu kompletament il-preżunzjoni tal-innoċenza u fis-sustanza tagħhom jgħajru l-akkużati. Dan sa dalodu stess fejn għandha laqda Repubblika fejn ħarġet stqarrija fejn qiegħda iċċanfar lill-qorti u bekk tindaħal bla razan fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja b'istqarrija pubblika għax fejn ma jaqbilx lilhom hemmhekk jistgħu jattakkaw il-ġudikatura. U hawnhekk qed ngħidu attakk fil-konfront ta' żewġ maġistrati, deċiżjoni ta' żewġ maġistrati. Il-Ministru Jonathan Attard qal li apprezza l-prosekuzzjoni f'din il-kawża ma tridx li jkun hemm trial by media iżda nota kif hemm min dan ilu jiksru reputament fil-pubbliku. Hemm qdiet imbagħad u nies fl-oppożizzjoni lilhom jagħmlu dan iżda jidhirlu wkoll imbagħad li l-prosekuzzjoni trid tassigura li l-investigaturi ta' pajjiżna jistħarġu serjament il-leakages li kontinwament jimminaw is-serenità fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Dan ovvjament biex ma ndaħlu ebda dubju li verament nemmnu f'ġustizzja li ma tħares lejn wiċċ ħadd u biex nissalvagwardjaw l-indipendenza tagħha.